Il-Partit Nazzjonalista jrid jibqa' l-vuċi soda tan-nies. Dan kien is-sentiment komuni li ħareġ fid-diskors li għamlu ż-żewġ kelliema li indirizzaw l-attività politika f'Ħażabbar. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus saħaq li għandna gvern li jinsab mitluf f'ħafna affarijiet fosthom ġlied intern fil-waqt li min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista jinsab maqut jaħdem sabiex jibqa' joħroġ bi proposti konkreti. Huwa saħaq li l-Partit Nazzjonalista qed jagħti widen lill-familji Maltin u Għawċin fil-waqt li min-naħa l-oħra l-Partit Laburista qed jinxef mill-idejat tiegħu. Turija ċara ta' dan huwa l-mod ta' kif il-Gvern qed jindirizza s-sitwazzjoni preżenti tal-COVID-19 f'pajjiżna. David Aġus saħaq li rridu nkomplu nuru li aħna lesti biex inkunu gvern alternattiv, irridu nsaħħu dak li hu tajjeb u nibdlu dak li hu ħażin. In-nies għandhom aspettattivi għoljin tal-Partit Nazzjonalista għalhekk irridu nkomplu ninaqdu, nissaħħu u nisimgħu lil kulħadd qal David Aġus. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista sqar li kulħadd għandu dmir li jimxi jitfid flimkien sabiex finalment flimkien nilħqu l-quċċata tat-tela. Jekk quddiem għajnejna jkollna d-destinazzjoni u nibqgħu maqudin kulħadd flimkien uffiċjali, kandidati, grupp parlamentari, il-koll flimkien niġbdu ħabel wieħed bit-tmexxija tal-Kap Bernard Drek, jiena ċert li jirnexxinna naslu għas-sodisfazzjon tal-quċċata. U għalhekk qegħdin nipproponu paġna ġdida għal pajjiżna, mhix sempliċement l-għelliġ, iżda b'mod konkret paġna li ser tissarra fit-twettiq ta' politika li ntejbu l-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti. Minnaħa tagħha l-kandidata l-elezzjoni ġenerali Josephine Xwireb sqarret li l-Partit Nazzjonalista dejjem jemmen li għandha ssir ġustizzja sabiex pajjiżna jerġa' jikseb ir-reputazzjoni li kellu. Hija sostniet li fil-Partit Nazzjonalista tara partit li jrid paġna ġdida għal pajjiżna, paġna mingħajr ebda korruzzjoni. Għażilt il-Partit Nazzjonalista għax jien nara fih li l-partit li għandu qalb u qalb nobli. Dan huwa partit fejn inħossni vera komda biex nimraħ u nikber. Dan huwa partit li jridek taħdem vera miegħu. Mela f'kelma waħda dan huwa partit li ma jagħtix każ minn fejn inti ġejja, imma jekk trid taħdem u jekk għandek għal qalbek il-pajjiżek u lil Malta ingħaqad miegħu għax ħallik taħdem. Josephine Xwireb tkellmet fuq l-importanza li jkun hemm aktar sapport tan-nisa għal koppji li għaddejjin bi problemi ta' infertilità, adozzjoni u għall-anzjani li ħaqhom igawdu ħajja diċenti. Dan għaliex il-Partit Nazzjonalista jrid politika fejn kulħadd tingħatalu l-għajnuna li għandu bżonn.